Son that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Mela, nistakom sibu il-Vangelo skont San Ġwan. Ġwanni, għandu naqraw minn kapitlu 15, vers 26. Hawnhekk Ġesu qiegħed jiltaqa' mal-apposti tiegħu għall-aħħar darba qabel ma sofra u qiegħed jisvelalhom ħwejjeġ ġodda. X'għandu jiġri fil-futur, kif ħajkunu trattati, dwar il-tieni miġja tiegħu, imma speċjalment dwar il-Ministeru tal-Ispiritu Santu illi hu kellu jibgħat fostna. Ħajjeb ħana nibdew naqraw minn kapitlu 15 vers 26 u nkomplu nsibu. Imma meta jiġi l-avukat, Ġesu jsejħlu il-Paraklitu. Paraklitu, jiena kont żgħir. Il-mużew l-Ispiritu Santu Paraklitu kont sejħlu. Hija l-aħjar traduzzjoni, għax il-kelma parakletos bil-Grieg hija tant sabiħa, hija tant tifsir. Huwa avukat li waħdejk biex jgħinek, huwa ħabib li qed ħdejk biex ifarġek, huwa għalliem li qed ħdejk biex jagħmel gwida biex imexxi. Dawn din il-kelma parakletos tfisser kollu u iżjed. Li tard tfisser wieħed imsejjaħ ma' ġembek. X'għandek bżonnu minn hawn tgħaddix. Meta jiġi l-avukat jew il-paraklitu li jiena nibgħatilkom mingħand il-missier, aħna nafu li l-Ispiritu Santu mbagħad ġie manifestament Pentekoste. Isejħlu wkoll l-Ispiritu tas-sewa, l-Ispiritu tal-verità, l-Ispiritu li jgħallem il-verità. Għalhekk aħna nemmnu illi il-Kristjan jista' jkun jaf il-verità, għax għandu għalliem illi permezz tal-Iskrittura jagħmlu l-verità. Okay? Illum ħafna xettiċiżmu verità mistgħux nafuha jew anke jekk jien qed ngħid xi ħaġa illi hija kontradittorja għalik, inti għandek raġun jien ukoll għandi raġun. L-atmosfera din-nation hija sitwazzjoni antipatika ħafna. Aħna ngħidu avolja nidru bigotti, nidru moħħna magħlu illi l-verità qiegħda fl-Iskrittura u l-Ispiritu Santu jagħmel. Imma meta jiġi il-Paraklitu li jiena nibgħatilkom mingħand il-missier, l-Ispiritu tal-verità li ġej mill-missier u jixhed għalija. U intom ukoll tixhdu, għax intom kontu miegħi mill-bidu. Qedtilkom dal-wejjeġ għax biex ma titfixklux. Għadi keċċukom is-sinagogi, iva jasal il-waqt li kull min joqtolkom jaħseb li qiegħed jaqdi lill-Alla. Dal-wejjeġ jagħmlulkom għax ma jafux lan lill-missier u lanqas li. Iżda dal-wejjeġ qedtilkom biex meta jasal il-waqt tiftakru li qed tomkom. U dal-wejjeġ ma qedtilkomx mill-ewwel għax kont magħkom. Iżda issa sejjer għand minn batni u ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer. Iżda x'qedtilkom dal-wejjeġ is-swit il-qalb imlierkom qalbkom. Madankollu jien ngħidilkom il-verità. Jaqblilkom li jien ammur. Għax jekk ma mmurx, il-Paraklitu ma jiġix għandkom. Iżek immur nibatulkom. U meta jiġiju, juri li d-dinja għandha ħtija għad-dnub, għal-ħadd u għal-kundanna. Għandha ħtija għad-dnub għax ma jemnux fija. Għal-ħadd jew għal-ġustizzja għax sejran missieri ma tarawniex aktar. Għal-kundanna jew għal-ġudizzju għax il-prinċep tad-dinja ċoħe ix-xitan u ikkundanna. Għad għandi bosta ħwejjeġ ngħidilkom. Iżdissa ma tistgħux tifhmuha. Imma meta jiġu l-Ispiritu tas-sewwa, imexxikom jew jiggwidakom fis-sewwa kollha. Għax hu ma jitkellimx minnu nnifsu. Iżda dak kollu jisma' dak li jgħid. U jarfilkom
x'għandu jiġi. Anke affarijiet dwar fil-futur, x'għad jiġri fil-futur, il-miġġa ta' Kristu aw minn mill-mewta kollu l-Ispiritu Santu għarrafhomna x'vera. U jigglorifikani, l-lan tal-Ispiritu Santu għabek biex u juri l-Kristu. Mux ninteressaw li juri l-nifsu direttament, imma biex javvanza l-Kristu u l-kawza tal-Evanġelju. U jigglorifikani għax juni tijaj u jarafulkom. Kull mandu l-missier u tijaj. Għalekket jieħu minn tijaj u jarafulkom. Titiħor ma tarawx iżjed. U terġa titiħor u tara. Għax server. Mill-antik ingħad ismu Izrael, il-mulala tagħna huwa mulej wieħed. U inti tħobb il-mulala tiegħek qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha. Din hija x-xema l-istqarrija ta' fidi tal-Lut fl-antik illi Mosè għallimhom. Il-mulala tagħna hu mulej jakkid. U mulej wieħed. Illum kellhom żewġ kelmiet għal wieħed, jakkid u ekkad. Ekkad huwa wieħed assoluti ma jinqasamx. Jakkid huwa wieħed kompost minn ħafna. Jakkid. Pa meta ngħidu għan qut l-qut jikkonsisti minn ħafna. U l-Lut jekk istaqsihom għaliex Mosè uża il-mulej tagħna hu mulej jakkid meta intom kellu ħalla wieħed. U t-tweġiba m'għandhomx. Aħna t-tweġiba. Il-fidi tagħna hija fidi trinitarjana. Għanna nemmu falla wieħed fi tlet persuni. Fi tlet persuni, missier li ben u l-Ispiritu Santu. Matul Testament il-qadim kien hemm id-bexbix ta' din il-verità sublim dwar Alla tagħna, dwar il-ħalliq tas-sema u l-ard. Fit-Testament il-ġdid ovvjament, il-preżenza ta' Ġesu Kristu fostna li bid-dikjarar bil-miftuħ wera d-divinità sħiħa tiegħu imbagħad ukoll hu nnifsu kellimna fiċ-ċar dwar paraklitu ieħor, paraklitu tal-istess kwalità tiegħi. Illi kellu jiġi biex ikun il-vigarju tiegħu biex ikun imexxi u jgħajjex u jgħallem lill-Knisja fis-smuġ. Ġifieri li ħanamlu llum huwa peress li aħna nemmnu fal-Trinità. Sikwit għanna ħabta li nittraskuraw il-persuna tal-Ispiritu Santu. Issa kif ġartilkom, l-Ispiritu Santu mhuwiex lan tiegħu illi jesibix li nnifsu b'mod dirett. Jippreferi li hu juri Ġesu Kristu x'in-nies il-kol kemm aħna għandna bżonn Ġesu Kristu. Għandna bżonn il-nies jarfu minnu fl-eċċellenza kollha tiegħu, tajjeb, bħala salvatur tad-dinja biex appuntu bindiema u fidi sinċira n-nies immorru għandu. Immorru għandu bil-ħila u bl-operazzjoni tal-Ispiritu Santu vera. Mela, l-Ispiritu Santu anke fost aħwa Kristjani issib ċertu taħwid, ċertu nuqqas ta' tarif. Issib miegħi pereżempju l-Ispiritu Santu huwa l-qawwa tal-Alla. Huwa l-influenza tal-Alla, huwa l-enerġija tal-Alla operattiva postna. Diġà żball. Iridu nibdew mela biex nistabbilixxu li l-Ispiritu Santu huwa persuna. U meta ngħid persuna, m'għadi sempliċi li qed ngħid huwa l-Ispiritu Santu huwa xi ħadd, mhux xi ħaġa. Qawwa, enerġija, influenza dak dik hija xi ħaġa. Xi ħaġa astratta, okay? Perché xi ħaġa. Meta ngħidu l-Ispiritu Santu huwa persuna bħalma Ġesu Kristu huwa persuna, bħalma l-Missier huwa persuna, bħalma jien persuna. L-anġli huma persuni. Okay? Iġbi kull min jista' jirrefera lil-nifsu bħala jien u allura hemm ċerta distinzjoni bejn u bejn ħadd ieħor, dak huwa persuna. L-Ispiritu Santu huwa persuna u dan jidher mill-emejjel tiegħu. Per eżempju, bifetejna li għandu intelligenza. Santom, tifmu daqsi. Awwa ma jistax tkun intelligenti, awwa tista' tkun ta' diversi xorta. Awwa fizika, awwa nukleari, diversi awwa. Imma qatt tista' tkun intelligenti. Jekk jien għandi awwa,
Il-għawax għax jiet neżerċita jien persuna. L-Ispiritu Santu għandu intelligenza. Imma l-paraklitu l-Ispiritu Santu li l-missier se jibgħat fismi u se jgħallimkom kollox u għandu minn hawnhekk. Meta Ġesu jirreferi għall-Ispiritu Santu, il-kelma Spiritu Santu bil-Grek hija pneuma hagios. Pneuma hagios. Pneuma hija neuter. It. Aħna bil-matematiċi I ja U, vera? Ma bil-Inglis għandhom he, she u it. Issa kelma pneuma bil-Grek tfisser riħ jew spiritu. Imma l-kurjuża għadin, Ġesu meta jirreferi għall-Ispiritu Santu, jirreferi għalih bħala he, mhux it. Aħol kelma pneuma tieħu it, Ġesu jikser ir-regoli tal-grammatika, għaddu fik, jikser ir-regoli tal-grammatika apposta biex jurina li l-Ispiritu Santu mhux sempliċement qawwa ma' persuna. Fatti jgħid se nibgħatilkom avukat minn floki bħal. L-Ispiritu Santu mela jgħallem u jkoll jgħidilna li fakkarkom kull ma jgħidilkom jien. Aktar minn hekk l-Ispiritu Santu iħoss. Influenza ma tħossx. Għandu s-sentimenti tiegħu, ovvjament, b'mod metaforiku. Imma, per nistgħu inġarbu lill-Ispiritu Santu jew anke ndejquh. Huma xxewxu u weġġaw l-Ispiritu mqaddes tiegħu jgħidilna Eżajja. Weġġaw lill-Ispiritu Santu tiegħu għalhekk u nbidel għalihom fadu u tqabad kontra tagħhom. Aktar minn hekk għandu rieda. Għandu juri li bil-operazzjoni tiegħu bil-ħidmit tiegħu għandu rieda. Pawlu jgħidilna l-istess spiritu wieħed jopera dawn kollha doni li tinsemma, id-doni tal-apostolat, tal-tagħlim, tal-qaddi, diversi doni, joperhom kollha fil-li jiddistribwixxi individwalment lil kull wieħed bħalma iddetermina hu. Jiġifieri kapaċi jieħu deċiżjonijiet u kapaċi jkun irid. Persuna wkoll titkellem. Naraw kemm tagħmel Spiritu Santu jitkellem. Għadda għedin sabiħkom biex nurikom il-Ispiritu Santu huwa persuna. He, mux it. Jitkellem. L-Filippu, l-Ispiritu Santu għal l-Filippu ersa u naqat ma dal-karru. Kien jgħet miex fil-dana, l-Ispiritu Santu kellem l-Filippu. Anke fil-Knisja ta' Antiochia. Huma u jqimu l-sit u jsumu. L-Ispiritu Santu għal separaw li immela il-Barnaba u l-Sawl għax-xogħol li għalih se jaħtilhom. L-Ispiritu qed jgħidilna se jaħtilhom u issa ifirduhom li biex jitbagħtu fil-missjoni. U fatti hekk ġara u Pawlu u Barnaba marru lejn Ċipru. L-Ispiritu Santu wkoll ifittex. Mela tkun persuna biex tfittex. Ġi għandek għan f'moħħok u qed tilqu. L-Ispiritu Santu ifittex kollox. Jgħid l-Apostolu Pawlu saħansitra il-ħwejġ fondi tal-la. Għax min mill-bnedmin jaf il-ħsibijiet tal-bniedem. Ħlif l-ispirtu dak il-bniedem ġewwa fih. Jgħidin ħobb nfissirha. Bilhekk nagħmlu daxxent esperiment u ngħidilkom qed naħseb fuq xi ħaġa. Ġiet fuq issa. Onestament, fuq xi qed naħseb. Ħadd ma ħajta b'mod l-aktar tad-daħ li ġina fuq hija Pocahontas. Ġiet mukri penġi għall-iskola kont ħabbitiena. Ħadd mu kapaċi jaqra il-moħħ ta' dak li jkun. L-Ispiritu Santu jaqra u jaf il-moħħ tagħna. Jaf il-ħsibijiet tagħna. Huwa persuna li jirrelata mal-missier huma libel. Mela bħalma ħadd ma jaf il-ħsibijiet tiegħi li fl-ispiritu tiegħi juġu fija. Hekk ukoll jgħid l-Apostolu Pawlu, il-ħsibiet tagħna ħadd ma jafhom li fl-ispiritu tagħna. U hekk diġà għandna l-ewwel indikazzjoni ċara li l-Ispiritu Santu huwa infatti Alla. Ugwali mal-missier u ma li għaliex għax ma tistax tkun taf il-ħsieb
infinit Alla, ma tkunx infinit bħal. Okay? Minix qiegħed nagħti referenzi min irid imbagħad għandi n-not jawek u komplu stħarġun dal-fejt dar. L-Ispiritu Santu wkoll jagħti xhieda. Jitkellem favur ħaddieħor. Intom ma rċivejtux spiritu ta' jasar ħalli terġgħu tibżgħu, iżda rċivejtu l-spiritu ta' adozzjoni. Hawn kif sejjaħ l-Ispiritu Santu l-Ispiritu ta' adozzjoni li bih ngħidu Abba Missier. L-Ispiritu nnifsu jixgħat flimkien ma l-Ispiritu tagħna bħal kif ikellem ifarraġ l-Ispiritu tagħna f'qalbna stess. Illi aħna hawnhekk Alla. L-Ispiritu jixed ma l-Ispiritu tagħna jirrispondi għal xhieda tiegħu. Ħatta minnek l-Ispiritu Santu wkoll jikkmanda. Għandu awtorità, għandna każ meta Pietru kien fuq il-bejt, qed jitlob qabdu l-ġuħ u l-Ispiritu Santu ta' din il-viżjoni mis-sema. Fil-waqt li Pietru qed jirrifletti dwar l-apparizzjoni din id-dera li rċieva, l-Ispiritu Santu qallu ara, qed ifittxu tliet irġiel. Allura inżel isferu magħhom bla ma teżita xejn għax jien nifsi bagħthom. L-awtorità tal-Ispiritu Santu li qiegħed jikkmanda lil wieħed mill-apostli u jgħidli x'għandu jagħmel. L-Ispiritu Santu wkoll jirrivela, jurina ħwejjeġ illi mingħajr ma jurhomna allura qatt ma stajna niskopruhom jew nitalmuhom. Pereżempju, Pawlu jgħid lil Timotju, l-Ispiritu Santu jgħid espliċitament, jgħid ċaru tont illi fi żminijiet futuri xi wħud għad japostataw mill-fidi, jitilqu l-fidi, jkunu jafu x'tara l-Iskrittura, jkunu jafu qed jifhmuha u xorta waħda jippreferi jemnu affarijiet oħra. Dik nsejħula apostasija. L-Ispiritu Santu fżana illi sessaħ din l-apostasija. Billi jagħtu każ spirit qarrieqa u dottrini tad-demoni. Seħħet il-profezija għall-Ispiritu Santu nasib għajek tixejru radio u television u tibdew tisimgħu x'qed jingħad fissem il-Kristjaneżmu titwaħħax l-apostasija illi qegħdin ngħixu fiha illum ġurnata. L-Ispiritu Santu għallimna mill-bidunet illi hekk kellu jkun. Għattant l-Ispiritu Santu jinterċiedi, jitlob għalina. Bħalma Ġesu fuq l-leminja tal-missier jitlob għalina, bħalma wkoll meta kien fuq l-art il-Pietru għallu xmu. Satana domanda biex jieħdu, biex jardlek bħal-qam, imma jitlob għalik. L-Ispiritu Santu wkoll jitlob għalina. Għawnek mela għandna interċessur fis-smewiet, Ġesu Kristu, interċessur fuq l-art għalna stess li jitlob għalina. X'irridu żjed? Imbrekit ħanajt mela x'għandek bżonn tmur għand il-qaddisin jew għand ħaddieħor biex għandek biżżejjed li huma favorik illi qegħdin jaraw illi dak li wibdu fik se jintemm b'suċċess. L-Ispiritu Santu jinterċiedi. Bl-istess mod l-Ispiritu Santu jgħinna fid-djufija tagħna. Għax aħna ma nafux min għal xi misna li tolbu skont kif inhu meħtieġ. Isma' li jekk nifsek titlob u tkun taf kultant. Imma għandna dil-għajnuna tal-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu nnifsu jinterċiedi għalina bi krib li ma jistax jingħaddi kliem. U dak li jfittex il-qlub jaf x'inhu l-moħħ tal-Ispiritu, minnu dak li jfittex il-qlub għal missier. Illi għalih m'hemmx hemmu. Jaf x'inhu l-moħħ tal-Ispiritu, għax l-Ispiritu jinterċiedi għal-qaddisin għalina ġifieri, jinterċiedi għalina skont il-volontà tagħna. Għanna ħafna drabi nitolbu u t-taqta nistamax ma jkunx skont il-volontà tagħna. L-interċessjoni tal-Ispiritu Santu dejjem hija suċċess għax hija skont il-volontà tagħna. Għaliex għax huwa Alla nnifsu u jaf Alla x'inhu ta' glorja u x'inhu ta' unur għalih u x'inhu ta' ġid għalina. L-Ispiritu Santu wkoll jgħallem mingħajr l-Ispiritu Santu li Ġesu f'żara ta' għalilna d-dinja mhux ħataqfu l-Ispiritu Santu. ħatara bħala anomalija li aħna il-knejjes evanġeliċi mad-dinja kollha u m'għandniex kap li nistgħu morru nitolbu parir li mexxinha u ġesu għal id-dinja mhux ħatafu l-Ispiritu Santu. Imma intom tafuh għax qiegħed magħkom u se jkun fikom.
U appuntu l-Ispiritu Santu b'mod ħaj tkun Kristjan biex tifhem għalmek. Int tajtu koll l-Ispiritu tajjeb tiegħek biex tgħallimhom. Jgħidu lill-mulej f'Nehemija 9:20. Tajtom l-Ispiritu tajjeb biex tgħallimhom u l-manna tiegħek marru fi tajtix minn fompom. Tajtom l-mallaġġ tagħhom. Alla li minn dejjem minn ġenerazzjoni għall-oħra ħaħsib il-bżonnijiet ta' nies u kemm fiżikament imma wisq aktar importanti fiżikament. Spiritualment billi għallimna. Iva, għandna relazzjoni ma' l-Ispiritu Santu u kif diġà semmejt l-Ispiritu Santu bid-diżubbidjenza tagħna, bl-infedeltà tagħna kapaċi wkoll nikket. Nkunu qegħdin ninsultawh, qegħdin nweġġawh. Pawlu infatti jgħid ċaru tont niktubux lill-Ispiritu Santu talla li intom kontu siġillati għal jum il-fitwa. Niktu meta l-Ispiritu Santu qed jurik mod, qed jurik it-triq biex timxi fija u inti tilwed il-ġer. Tkun sfaċċatament diżubbidjenti għalih. Naħseb, u rejkom biżgħet l-Ispiritu Santu huwa persuna. Imma ħansab mistoqsija oħra, x'tip ta' persuna huwa persuna divina jew inqas minn divina. L-Ispiritu Santu huwa Alla fil-vera sens tal-kelma. Bħalma missieru Alla, bħalma libenu Alla, l-Ispiritu Santu huwa Alla. Daqshekk ma nix qegħdin ngħidu illi nemmnu fit-tliet Alla, diġà urejthom illi aħna nemmnu f'Alla wieħed. Illi jissussisti illi hu mill-eternità tliet persuni. U għalhekk insejħulu l-Bibja issejħlu Alla l-imbierek. Alla li huwa sodisfatt suffiċenti fih innifsu, m'għandu bżonn lil ħadd. Għandu relazzjoni mħabba l-missier ma' liben ma' l-Ispiritu Santu. U Alla għażel, mhux kien bżonn imma Alla għażel li jimmanifesta l-glorja tiegħu. U għalhekk sar il-ħolqien. U għalhekk sirna biex aħna narfu u nkunu mbierka fix-xirka tagħna ma' dan Alla ħaj u fih. Mela, il-pass li niswa dan, l-Ispiritu Santu huwa Alla il-għaliex il-Bibja tagħtih ismijiet divini. Il-Bibja sejjaħlu Yahweh, sejjaħlu Adonai, sejjaħlu Elohim, fit-Testament sejjaħlu Kurios, ħannu li pas, tajjeb. Għandna ġrajja ta' fi żmien Mosè. Kienu għaddejjin fid-deżert, il-nies bdew ikergru l-ħajmutu bil-għaċċ fid-deżert. Alla tom l-ilma bil-blat, però wara Mosè semma jisem il-post Massa u Meriba minħabba il-ġlied jew il-protesti ta' Lut kontra Alla, maħabba l-ġlied ta' Lut Izrael u għax ġarbu l-mulej, jittestjaw bil-mulej, ma fdawx. Billi qalu huwa l-mulej fostna jew le. Huwa Yahweh fostna jew le. Issa, jekk tmur fit-Testament il-ġdid preċiżament fil-littra l-Lut kapitlu 3 vers 7 quddiem. L-awtur hawnhekk jirreferi l-istorja. Fejn hawnhekk il-nies qed isaqsu l-mulej fostna u qed jgħid li ġarbuh lill-mulej, ġarbuh lil Yahweh. U jgħidlek l-awtur lill-Lut. Jgħidilhom għaldaqstant bħalma jgħid l-Ispiritu Santu. Illum jekk tisimgħu leħnu, twebsux qalbkom bħalma għamlu fir-ribelljoni, fjum it-tiġrid fid-deżert, ta' missiriehom ġarbuni u pruvawni u raw ix-xogħlijiet tiegħi għal 40 sena. Qegħdin tindraw xi ħaġa. Dak li fit-Testament il-qadim, fl-istorja kif kitibha Mosè. Isejħlu Yahweh, l-awtur lill-Lut isejjaħlu l-Ispiritu Santu. Mela, il-loġika tgħidli li Yahweh huwa l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu huwa Yahweh. Bħal dawn għandna viżibilju ta' każijiet. L-għandi ħin, u inta waqqasna paċenzja, illi nurjom kollha x'għandiment ma tkunx ħaġa prattika, però ħanurkom ftit oħra. David, per eżempju, fil-tieni ktieb ta' Samuel 23 vers 2, David jgħid illi l-istess Alla li kellem il-poplu Iżraelita huwa infatti l-Ispiritu Santu. Taqra? L-ewwel isejħlu Alla, titwara isejħlu l-Ispiritu Santu.
Iżajja. Kollha kemm intom tafu kif Iżajja irċieva kummissjoni minn Alla biex ikun profeta għal poplu Iżraelita. Iżajja kellu l-viżjoni tagħna fit-tempju, blanġ li serafini imdawrin mat-tron tiegħu u jgħidu qaddis, qaddis, qaddis. Ma nafx fejn kliem tliet darbiet. Għax għandu għat-Trinità. U għal-mulella tal-eżerċitu. L-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. Imbagħad qed jieni ħasra li mitluf jiena raġel b'xoftek imnizza. Tkompli l-istorja, imbagħad smajt leħen Sidi. Minnu leħen Sidi? Is-Sid ta' eżamin kien, ċertament kien Jaħwe. Leħen Sidi semgħu jgħid lil min se nibgħat u min se jmurilna. Għadha oħra kurżità lil min se nibgħat u min se jmurilna. Singular, plural. Din hija l-fita tagħna. Edha jien kollu. U qal muru jgħid dal-poplu tisimgħu iva imma ma tifhmux u tassew taraw ma tafux. Ara dik il-passaġġ kollu. Imbagħad muru fl-Atti 28 l-aħħar net tal-Apostli. U Pawlu jgħid direttament u speċifikament illi dak li Alla kellem lill-Iżajja hawnhekk għalulu l-Ispiritu Santu. ċinti ta' kompara dawn il-passi flimkien illi fit-Testament qegħdin jissejjaħ Alla, Adonai, Jaħwe. Fit-Testament il-ġdid l-awturi jirreferu bħala l-Ispiritu Santu. Per eżempju Ġeremija. Ġeremija jħabbar kif Alla kellu jagħmel patt ġdid mal-poplu Ludi, vera? Ġeremija 31, vers 31. Ara jiġu l-jiem jgħid il-mulej, jgħid Jaħwe, li jiena nagħmel patt ġdid ma' dar Iżrael u ma' dar Ġuda. Mur taqra fil-trillu jikkwotali dal-istess diskors preċiżament u jgħid li tad-diskors qalu l-Ispiritu Santu. U l-Ispiritu Santu jagħmel patt. Ma fejn sbieħ xi tibda tara kif l-ewwel il-kodba tal-Iskrittura kollha jimmexxjaw flimkien f'unità perfetta, ma mebda kontradizzjoni. U fl-istess ħin dak li forsi huwa xejn ċajpa fit-Testament il-Qadim joħroġ ċarissimu fit-Testament il-ġdid tant li ma jkolli skuża li ma narawhom tal-affarijiet. Min ispira l-Iskrittura? Min għall-nies Iżajja, Ġeremija, Mosè biex jiktbu l-kodba tal-Iskrittura? Huwa ċertament Alla l-imbira. Pietru jgħidha ċarton il-nies qaddisa imqanqlin mill-Ispiritu Santu tkellmu. Pawlu fl-ittra tiegħu jgħid li l-Iskritturi kollha huma ispirati minn Alla. L-istess xogħol il-fatt li għandna Biblja llum ġurnata kif ingħatatilna Pawlu jgħid ispirata minn Alla, Pietru jgħid li n-nies tkellmu hekk kif kienu mqanqlin mill-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu ċertament u Alla. Pawlu kemm darba jiddeskrivi lill-Knisja bħala t-tempju tagħha. U mbagħad wara jiddeskrivi bħala t-tempju tal-Ispiritu Santu. Ħin kollu għandna din l-evidenza sħabija. Pietru fil-każ ta' Ħananija ta' fuq l-istorja. Ħananija illi għamel bużullotta biftejn ma' martu bija għalqa ħadu l-prezz tagħha imbagħad taw l-impressjoni taw il-prezz kollu lill-apposti biex jitqassam il-bokra meta żammew parti minnu. U Pietru ovvjament imnebba minn Alla qallu Ħananija għaliex imlielek qalbek ix-xitan biex tikdeb lill-Ispiritu Santu u twarrab biċċa bil-prezz tal-qasam. U ftit wara jkompli jgħidu u malli kieku baqa' għandek mhux tiegħek kien jibqa' u wara l-inbieħ ma kienx taħt jeddek ara daħħal dil ħaġa f'qalbek mhux lil bnedmin kdib imma lil Alla. L-istess diskors. L-ewwel jgħidu kdibt lill-Ispiritu Santu, dak jgħidu kdibt lil Alla. Testimonjanza qawwija
tal-divinità sħiħa tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu wkoll direttament fl-istess sentenza jissejjaħ Alla. 2 Korintin 3:17. Issa il-mulej u dak l-Ispiritu. Il-mulej, il-kurjos, aħna il-titolu suprem illi t-tesmet ġidjati lill-Alla huwa kurjos. Kurjos. U għara minn hemmx. Tintuża l-kamateos, Alla, imma anke xitan darba bidda sejlu l-Alla tad-dinja, ma kurjos wieħed. U għak jgħid illi il-mulej u dak l-ispirtu u fejn l-ispirtu tal-mulej hemm il-libertà. Direttament Pawlu tergħallu l-Ispiritu Santu huwa il-mulej tagħna. Ovvjament flimkien mal-missier u mal-ilem. Aktar minn hekk, meta nibdew naraw l-emejjel tal-Ispiritu Santu, naraw kif il-Bibja tagħtih l-attributi divini kollha. L-attributi karatteristiċi li għandu Alla ma nix Alla. Alla huwa għaref, dak huwa attribut tagħna, dik aħna wkoll għarif. L-erf li għandek tawlek Alla. Għalhekk il-Bibja tgħid lill-Alla waħdu għaref li ta' ġudek tispiċċa. Lill-Alla waħdu għaref. Avolja inti għandek ċerta miżura ta' erf, dik il-titerf li għandek tajlek Alla. Wara dawn meta nitkellmu dwar it-tieba tagħna, l-erf tagħna, l-imħabba, il-ħniena, imma hemm ċerta attributi li aħna nsejħulhom non-komunikabbli. Jiġifieri f'ebda sens l-anġli u laqas il-bedmin ma jistgħu lanqas ikollhom ħjiet tagħhom jew ġrattilkom. Alla waħdu huwa tajjeb. Imma aħna wkoll il-bidra sejħinna tajbin jekk ta' bilħaq nemnu fi Kristu u nsegħu il-rida tiegħu. Ma Ġesu dak challenge għal dak iż-żagħżugħ li ma qallu ma'allem tajjeb x'għandi nagħmlu xi ħaġa. U Ġesu qallu ħadd seħli tajjeb. Wieħed biss tajjeb. Li għandna. Għandna erf, għandna tieba, għandna ħniena iva għax Alla immanifestom u ċertu sen ta'omna. Imma, meta niġu għal fatt tal-omniprezenza, jiġifieri li wieħed ikun jeżisti kullimkien, fis-sema, fl-art u taħt l-art, fl-univers u lil-hinn mill-univers. Dik nsejħula omniprezenza. Omniprezenza. Preżenti kullimkien. David jikteb waħda mill-għanijiet tiegħu u jgħid fejn semmur bot mill-ispiritu tiegħek. Mistoqsija retorika li nsejħula, mistoqsija li ma nxafhem wiġbuha, għad diġà nafu tweġiba. Fejn semmur bot mill-ispiritu? Yimkien ma jistax jekk ninżel fl-infern, jekk nitla fil-ġenna, jekk immur fuq Mars. Fejn imur bot mill-ispiritu? Jew fejn naħrab quddiem wiċċek? Jekk nitla fis-sema qiegħed hemm, jekk nagħmel sorti f'xejol, qiegħed hemm. Bil-poezija ebrali kif inħobbu dana, qegħdin jirrepetu l-istess idea, David qed jirrepetu l-istess idea darbtejn. Fejn imur bot mill-ispiritu tiegħek? Fejn naħab quddiem wiċċek? Hawnhekk ngħid l-Ispiritu Santu huwa omnipreżenti. M'hemm ebda post, assolutament ebda post fejn wieħed jista' jmur u ma jkunx hemm l-Ispiritu Santu. Attribut ieħor huwa l-omniscienza. Ok, kultant dal-kliem trid tiftaħ ħalbek diġà kliem bombastiku. Ma tfisser xejn ħlief illi Alla jaf kollox. Għaw xi ħadd ieħor ma ġenb Alla illi jaf kollox, aħna nafu. Nafu xejn Franċiż, nafu kif nagħmlu kejk, nafu ħafna affarijiet oħra. Ma min jaf kollox? Kollox. Passat, preżent, futur, minna qatt ma tgħallem xejn. L-Ispiritu Santu huwa omniscienti.
omniscient, jaf kollox. Min wizen l-ispirtu tal-mulej? Jew min kien il-konsulier li għamlu xi ħaġa? Qed jgħid Eżajja ebed. Min wizen, min jista' jevalwa, min jista' jifhem għal kollox l-ispirtu tal-mulej? Jew min kien il-konsulier biex jagħti xi parir lill-Ispiritu Sant. Min għand min ħaparir u min fehmu jew għalmu triq il-ġustizzja u għalmu l-erf u għarfu triq il-għaqal. Ovvjament nafu li ħadd. L-Ispiritu Sant huwa omniscienti. Pawlu fil-Romani 11:34 juża d-diskors ta' Eżajja. Ħanaqrawlkom preċiżament. U jirreferi għal Alla l-imbierek. Romani 11. Għax min għaraf il-ħsieb tal-mulej? Jew min għatta ħparir? Min għatta lilu l-ewwel biex jililu jitrat? ċertament qed jirreferina għal din il-kitba ta' Eżajja. U qed jgħid illi min għaraf ħsieb il-mulej, il-ħsieb tal-kurjos, ta' Alla. Dak li Eżajja jirreferja bħala l-Ispiritu Sant, l-Ispiritu tal-mulej. Pawlu qed jgħid huwa kurjos. Alla innifsu. Semmejna l-omnipreżenza, l-omniscienza, nisab kullu kien jaf kollox. Huwa eter. L-Ispiritu Sant huwa eter. Għolek kif ingħad fil-kredu atanasjan, kredu miktub xi 15 senilu. U jgħid ċarton bħalma l-missier huwa etern, liber huwa etern. U l-Ispiritu Sant huwa etern. Dak iż-żmien kienu jistudjaw il-Bibbja. U kienu jafu x'fiha l-Bibbja. L-Ispiritu Sant huwa etern. Għax hekk id-dem tal-bdabat u tal-barrin iqaddes għall-purità esterna, kemm aktar id-dem ta' Kristu li permezz tal-Ispiritu etern offra li hu nnifsu bla difetti l-Alla. L-awtur l-lut jgħid isejjaħ lill-Ispiritu Santu l-Ispiritu etern li m'għandux bidu li ilu jesisti mill-eternità. Hawnhekk naħseb diġà għandna biżżejjed evidenza qawwija li l-Ispiritu Santu ħaqqu il-qima tagħna u l-obbedjenza tagħna flimkien mal-missier u mal-le. Però l-Ispiritu Santu wkoll juri x'tip ta' ħidma jagħmel. L-ewwel ħidma ta' Alla barra minnu nnifsu x'kienet? Il-ħolqien, vera? Il-ħolqien mhux hekk Bibbja fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. U kif tkompli? U l-art kienet bla forma ma kien fiha xejn, dlamijiet kienu fuq wiċċ l-abbiss u l-Ispiritu t'Alla kien jittajjar fuq wiċċ l-immijiet. Diġà hemm l-Ispiritu t'Alla operattiv biex id-dinja tinħoloq tkun formata. Ġimma l-ewwel sentenza u Alla qal għandna Alla l-missier illi ħalq ismawla l-Ispiritu t'Alla involut fil-ħolqien u l-kelma ta' Alla. Għalhekk il-Bibbja tgħid li kollox inħoloq bih il-Kristu ġifieri u għalih. Għandna trinità fl-ewwel tliet vrus tal-Bibbja. Ovvjament mhumiex ċarissima. L-Ispiritu Santu involut fil-ħolqien anke Elihu li mar minn għalih biex ifarraġ il-ħabib tiegħu ġod. Waħda mid-diskussjoni tiegħu qallu l-Ispiritu t'Alla għamilni u nifs l-omnipotenti jagħtini l-ħajja. Ir-realtà ġifieri dan it-tip ta' ġod huwa probabbilment l-ewwel ktieb tal-Bibbja li kiteb. Mhux il-Ġenesi, l-ewwel ktieb tal-Bibbja. U Elihu kien ġajja l-Ispiritu t'Alla jagħmilna. L-Ispiritu t'Alla. Infatti l-Ispiritu t'Alla wkoll dak li jinkariga ruħu mit-tiġdid providenzjali tal-ħolqien. Il-fatt li għandna l-istaġuni li tisponda tal-affarijiet kollu l-ħajja veġitattiva, animaleska, umana. X-xogħol tal-Ispiritu Santu. L-Iskrittura naqraw inti taħt wiċċek u huma jitħawdu inti tnekkilhom nifishom u ma jmutu jerġgħu lura l-trab tagħhom. Intibat l-Ispiritu tiegħek u ma jħolqu. U inti ġeddet wiċċek. L-Ispiritu Santu illi bih jinħoloq kollox u jinżamm kollox
fl-eżistenza tiegħu. Naħseb xogħol mill-isbaħ u mill-aktar neċessarju li jagħmel l-Ispiritu Santu illi bih ma nistax insalvaw huwa t-twelit mill-ġdid, vera? Twelit mill-ġdid. Huwa xogħol tal-Ispiritu, huwa xogħol divin, huwa xogħol illi mingħajru m'hemmx salvazzjoni. Alla il-missier ta' bil-ħaq għażel l-nies li għandhom ikunu salvati. Ġesu Kristu miet għal dawk li josegħilhom in-naċ tiegħu, meta l-Ispiritu Santu bħal rieħ li jonfoħ irid u jopera f'min irid biex iwellidhom il-ġdid ħalli jagħtihom il-ħajja. Għalhekk mill-antik l-Ispiritu Santu issejjaħ l-Ispiritu Santu li jagħti l-ħajja. Il-karatteristika tant importanti, tant indispensabbli tiegħu hija li jagħti l-ħajja kemm fil-ħolqien fiżiku, materjali, kif ukoll fil-ħolqien spiritwali. Għaliex in-Kristjani tal-għodu għaliex l-Ispiritu Santu ħadem fija, wellidni mill-ġdid. Imma meta deret il-bonta u l-imħabba tal-Salvatur tal-Erdetmin. Huwa salvana mhux minħabba l-opri li konna għamilna fil-ġustizzja, ma skont il-ħniena tiegħu. Salvana bil-ħasil tat-twelid mill-ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Min nies maħmuġa, korrotti, immorali, ħatja, mejtin fil-ħtijiet tagħna, l-Ispiritu Santu ġeddidna. Ħajja ġdida minn fuqha fl-Ispiritu jew fil-ruħ tagħna. Dan huwa x-xogħol li mingħajru ħadd jgħidilna Ġesu. Ħadd ma jista' jidħol fis-saltna tagħna jekk ma jitwelx mill-ġdid. Ħadd ma jistax jidħol fis-saltna tagħna. L-Ispiritu Santu wkoll jagħmel mirakli. Hemm ħafna istanzi fl-Iskrittura fejn l-Ispiritu Santu naraw operattiv mirakolosament. Anke fil-sens li jagħti doni lilna biex aħna naqdu xulxin. Doni ta' servizz, ta' inkoraġġiment, ta' tagħlim, ta' prittar, ta' evanġeliżmu, da kollha l-Ispiritu abbiltajiet li jagħtina l-Ispiritu Santu. Hemm diversità ta' doni, imma l-istess Spiritu. Hemm diversità ta' servizzi, imma l-istess sit. L-istess Ġesu Kristu ġifieri. Hemm diversità ta' operazzjonijiet, imma huwa l-istess Alla li opera kollox kulħadd. Pawla isemmi tliet persuni ta' Trinità illi għallawek li operattiv fil-Knisja tiegħu biex ifornina biex jagħtina l-abbiltajiet neċessarji ħalli nkunu effettivi kemm ma' xulxin biex nissaħħu kif ukoll viżavi id-dinja ta' barra biex nilħquha l-Evanġelju. L-aħħar xogħol divin illi għamel l-Ispiritu Santu fina, it-taqdis tagħna. Ara ma taħsibx li inti se tgħaddi l-qudiem tista' tavvanza fl-obbedjenza tiegħek jew fl-ispiritualità bil-ħila jew fl-isforz tiegħek. Għandna nisforzaw ruħna, għandna niddixxiplinaw ruħna, għandna nimmortifikaw id-dnub, imma dak kollu ħajkun suċċess biss bil-barka u bil-operazzjoni tal-Ispiritu Santu fina. Huwa l-Ispiritu Santu li għaddisna. Pietru per eżempju jiftaħ l-ittra tiegħu billi jgħid illi qed jiktab lill-magħżulin skont l-arfa minn qabel tal-missier bit-taqdis tal-Ispiritu għall-ubbidjenza lejn Ġesu Kristu. Għal oħra, it-tliet persuni ta' Trinità. Il-missier illi jagħżilna, l-Ispiritu li qaddisna, Ġesu Kristu illi bit-traxxix ta' demmu jgħidilna aħna ġustifikati biex issa nkunu kapaċi noftuh. Fid-dawra kollu allura, l-Ispiritu Santu huwa modi u nur divin sħiħ li huwa xieraq lill-Alla waħda. Ġesu ma ħass ebda ambivalenza meta ordnalna u morru nagħmlu ġnus kollha u nagħmduhom fl-isem huwa isem wieħed għax għandu huwa wieħed mhux fl-ismijiet fl-isem tal-missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Kun l-akbar dawa kieku l-Ispiritu Santu huwa inqas nara biex jissemma fl-istess nifs mal-missier u mal-Ġesu jisemmihom it-tlieta flimkien. Meta ngħidu l-barka li bija nispiċċaw il-laqgħat tagħna,
il-grazzja ta' Sidna Su Kristu mħabba Alla u x-xirka ta' Spiritu Santu kunu magħhom ukoll. Qegħdin nitolbu l-barka trinitarjana fuqna fusna fuq xulxin. Għal darba imsemmijin flimkien għax huma ugwali għal xulxin. Revelazzjoni dana tant istanzi ta' dak-tip fejn għandek 3 persuni msemmijin flimkien. Ġwanni 1 vers 4, Ġwanni l-7 knejjes li hemm fl-Asja. Grazza lilhom u sliem minn dak li jum u li kien u li ġej. Mela, dan huwa Alla l-Missija. U mis-7 spiriti li huma qudiem it-tron tiegħu u l-Ispiritu Santu, li simbolikament Ġwanni tgħid huma 7 spiriti huwa Spiritu perfett. 7, n-numru tal-perfezzjoni. U minn Ġesu Kristu li huwa xut fidil l-ewwel imwieled fost il-mejjin. Għal wara naraw kemm tal-ħaq il-figli tal-ewwel insara hija figli trinitarjana li jennu bħala wieħed fit-3 persuni. Għalhekk anke fil-iktar kredijiet antiki li aħna għadna nżommhom sal-lum u nistqarruhom. Pereżempju wieħed minnhom jgħid jiena nemmen fl-Ispiritu Santu li hu meqjum mal-Missier u mal-Ven. Naħseb jiena tajtkom biżżejjed evidenza. U rejtkom biżżejjed biex il-kol kemm aħna nikkonvinċu ruħna l-Ispiritu Santu flimkien mal-Ven mal-Missier ħaqqu il-qima kollha tagħna l-ubbidjenza kollha tagħna għall-glorja tal-Trinità. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now